Jekk inti wieħed jew waħda minn madwar 1000 persuna li tuża s-sistema tal-online banking tal-BOV, mill-14 ta' Settembru ser ikollok tarġorna s-sistema li permezz tagħha taċċessa l-kontijiet tiegħek fuq l-internet. Il-bidla hija riżultat ta' direttivi ġodda mill-Unjoni Ewropea li indirizzaw is-sigurtà tal-pagamenti online li obbligaw lill-Banek Ewropej biex jiffaċilitaw u jtejbu l-aċċess għas-sistema. Fil-fatt dan it-tibdil jindirizza l-użu ta' Secure Key, kaxxa sewda li l-klijenti tal-BOV jużawha biex tiġġeneralhom passwords sabiex fost oħrajn jiċċessaw il-kontijiet bankarji tagħhom fuq l-internet. Mill-14 ta' xar iddieħel, il-bank se jwaqqaf l-użu tagħha u l-klijenti se jkun jistgħu jiġġeneraw il-passwords minn fuq l-app tal-BOV mill-mobile tagħhom stess. One News tkellem mal-kap tad-Dipartiment taħlasijiet tal-BOV, Tonja Farrugia Naudi, dwar dan it-tibdil. Il-functions tal-din il-token hija fuq is-smartphone tiegħek. At the end of the day, inti anke toħroġ mingħajr automatically mingħajr il-mobile mis se toħroġ, allura inti għandek minflok tajt Marija fejn se żomma din il-hardware token għandek kollox marbut mal-mobile tiegħek. Hekk kif issa sistema ser tinqalb kollha fuq l-app tal-BOV, is-Sinjura Naudi spjegat il-proċess ta' kif wieħed jista' jattiva l-BOV Mobile App. App li taħdem permezz ta' numru ta' attivazzjoni li l-klijenti jirċievu wara li jkunu applikaw għalija minn fuq l-internet banking stess. Activation code jirċievija by SMS, alright? Mbagħad once li tiddawnlowdja il-mobile application, inti li tagħmel tikkija l-activation code and you activate your mobile. U hemmhekk automatically għandek il-BOV signatures. Ħansemmuha il-brand name hija BOV signatures. Minflok il-black token għandek il-BOV signatures. Is-Sinjura Naudi spjegat kif hemm ukoll alternattiva għal dawk li ma jistgħux jużaw il-mobile app tal-BOV. Spjegat kif il-bank introduċa Secure Key ġdida din id-darba tal-lewn abjad li timxi mad-direttivi Ewropej. B'hekk klijenti li jażlu din l-alternattiva huma mħeġġel li sa 13 ta' Settembru jżuru l-fera tagħhom tal-bank fejn hemmhekk jistgħu jibdlu Secure Key l-antika mal-ġdida. It's just replacing this with this. Issa on it's an annual charge, jifiri on anniversary wara li għaddi sena from the last date li tkun ħallas, inti se tħallas, se tiġi ċarġat 10 euros. Mill-14 ta' Settembru, daw kollha li jippruvaw jużaw Secure Key l-antika mhumiex ser ikunu jistgħu jieħlu fl-internet banking tagħhom. Għal iktar informazzjoni dwar din il-qalba, il-pubbliku huwa mħeġġeġ jikkonsultaw wkoll mas-sit uffiċjali tal-BOV.